L-istrateġija hija l nattakkaw bil-vaċċin u niddefendu bil-miżuri preventivi. Għal dan il-Prim-Ministru Mexxej Laburista Roberta Bela waqt li kien intervistat mill-ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti il fil filgħodu momenti wara li tħabru miżuri ġodda għal perjodu tal ejt Il-Prim-Ministru qalli minkejja li naqsu n-numri tal-infezzjonijiet fl-aħħarjim jeħtieġ sforz ieħor ta' solidarjetà u responsabbilta. Nixtieq naslu sitwazzjoni fejn ma jkunx il-ħtieġa li nagħtu multi għaliex din hija ta' responsabilità u kwistjoni fejn nipproteġu lil xulxin. Ta' jepinejt illi f'Marzu sal-lum l-autoritajiet tal-infurzar f'pajiz taw il-fuq minn 4.000 multa. Iġvili l-infurzar jgħet jaħdem Il-Prim-Ministru għal il li mizuri bħal fil-ħlas tal-pagi laqtu għazin il-Franzi tal-Gvern, ma dan kollu għafiduċjus li l-irkupru ekonomiku ta' dan il-pajis ħajkun uħet aċċellerat. Fil-fad doktor Abela spiega kif il-Gvern baqajati la' jnuna l-negozji għal-kontrarju ta' dak li għetji ġrif pajizi johra. Sinsem li bl-strategija li għamilna Fis-sena 2020, pajjiżna r-reġistra zjeda ta' 1000 u tmimmit full-time job jiġviri zida ta' 1.2% fuq il-sana ta' qabel ma ta' ma pandemija. Fl-Europa kienem t-naqis ta' 1.4%, t-naqis, mux zida, li jfissel li fl-Europa n-tilfu full-time jobs. Ta' fuq kem? 2.2 million full-time jobs. Il-Prim-Ministru tkellem u dwar il-laqa virtuali li kellu fil-Kunsill Ewropew din il-ġima fejnġi diskussa s-situazzjoni tal-Covid-19 u xiri konġunt tal-vaċin spiega kif il-Gvern Malti opera b'mod leġittimu għabbażi ta' qafas li ħolqot l-Unjoni Ewropea stess. Tejli mis sam sejf l fl-aħħar vera. Imma konna nafu se jiġri kellna l-foresight li nanticipaw dak li kien se jiġri l ulif il-faġġara. U li xtrajna minant ħafna f'nammonti kbar, għaliex dak kien ifisser li Fl-allokazzjoni iniziali, liktar wahda kruċiali, iġi firid għal deċembru jannar frar il-qoddim, kall-nodozji jizjet. Il-Prim-Ministru saħaq il-pandemija maħaf iċli l-Gvern mill-li komplib semma fost oħrajn il-reforma fil liġi tal prostituzzjoni u fakkar l-għana u l-iniju li mejjuna personi li jkunu kibru f-situazzjoni diffiċli. Dwar il-reforma l użu Responsabli tal-Kannabis, Dr. Abela spiega l-Gvern eti kun sensittif għal-realtajiet tal-lum fil-waqt li nkunu responsabli u koll. Zgur fil-white paper li li serin fil-jim li ġajin maħnix sen inċentiva kultura ta' użu ta' cannabis. Zgur muwix il-kas. Dwar l-immigrazzjoni, il-Prim Ministru tenna l-impenta tal gvern biex jibqa jieġi l l-sfida, semma tlet prinċipi tal-ħidma tal-Gvern li waqqa fil-waslit, jaħdem fuq lokazzjoni u jindritza l-problema mis-sors u sostna li dan il-pajis ma jiflaħx aktar pressjoni. Pajizna ma jiflaħx Priorita ħajkolli nitkellem, issa f'dak li nħoss, priorita tija u għal poplu malti u għawċin.